Aktar minn 300 koppja intlaqtu direttament mill-pandemija tal-COVID-19, hekk kif dawn kellhom jipposponu it-tix tagħhom għal data oħra. Dan tħabbar waqt webinar li sar mill-Kamra għall-SMEs dwar il-pakkett ta' miżuri li ħabbar il-Gvern nhar it-Tnejn illi għadda. Fost il-miżuri ta' restrizzjonijiet li kienu imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa meta bdew ifeġġu l-ewwel każi ta' coronavirus f'pajjiżna, l-attivitajiet tal-massa kienu twaqfu sabiex jitnaqqas it-tixrid ta' dan il-virus. Il-koppji infushom kif ukoll diversi nies li jaħdmu f'dan is-settur relatat ma' organizzazzjoni ta' tiġijiet u attivitajiet tal-massa għadhom fil-għama dwar meta se jkunu jistgħu jerġgħu jsiru dawn l-attivitajiet. Il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri ikkonferma li min-naħa tal-Gvern qatt m'hemm l-ebda pjan dwar data meta dan is-settur mistenni jerġa' jibda jopera. Waqt dan il-webinar diversi esprimew tħassib rigward se jiġri mill-ħaddiema ta' dan is-settur jekk sa Settembru l-attività ekonomika tagħhom tkun għadha imblukkata. Dan kif il-Gvern nhar it-Tnejn ħabbar li se jkun qed jestendi l-wage supplement sa Settembru biss. Silvio Xkembri ammetta li fil-pakkett finanzjarju li tħabbar mill-Gvern ma natax għajnuna lil kulħadd. Dan qed iħasseb lil diversi persuni li jinsabu irrabjati ferm għal mod kif il-Gvern b'dawn il-miżuri menx lil kulħadd b'mod indaqs fosthom il-familji li jinsabu fil-faxxa tan-nofs tas-soċjetà u wis inqas li żgħir.